From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalliqu mexxej. Bibnek Ġesu Kristus idna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dik is-sena, fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija bin Ażżur, profeta minn Gibbon, ġie fit-tempju tal-Mulej u taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qalli: Hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti Alla ta' Iżrael, jien kissirt il-madmat tas-Sultan ta' Babilonja. Sa sentejn oħra inġib lura f'dan il-post it-tagħmir kollu tat-tempju tal-Mulej li Nabukodonosor, is-Sultan ta' Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U rraġġa lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija bin Ġehojakim, is-Sultan ta' Ġuda, u wkoll lit turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja. Oraklu tal-Mulej, għax se nkisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija, il-profeta, taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-Mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: Sewwa, jalla l-Mulej jagħmel hekk. Jalla il-Mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart u jġib lura f'dan il-post it-tagħmir tat-tempju tal-Mulej u li t-turufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'idnejk u f'idnejn il-poplu kollu. Il-profeti li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma l-profeta li jħabbar is-sliem ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-Mulej jekk mhux meta sseħħ il-ħaġa li l-profeta jkun ħabbar.
Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kissru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: hekk jgħid il-mulej, sa sentejn oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha il-madmat ta' Nabukadonosor, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija l-profeta kien kisser il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-mulej kellem lil Ġeremija u qallu: mur kellem lil Ħananija u għejdlu: hekk jgħid il-mulej, int kissirt madmat tal-ħatab, iżda minflok huwa ikollok madmat tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċti Alla ta' Iżrael, madmat tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawn il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu l-sira ta' Nabukadonosor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh għax jien tajtu saħansitra l-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal lil Ħananija l-profeta: Ħananija, ismani nitolbok, ma kienx il-mulej li batek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej: ara, se nqaċtek minn fuq wiċċ l-art u inti tmut dis-sena stess, għax bit-tħabbir tiegħek rid tixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl lil Alla. Salm responsorjali: Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Tneħħi li qatt minn fommi kliem is-sewwa, għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Flimkien, għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżgħu minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi bil-ħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Flimkien, għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassuli l-ħżiena biex jeqirduni, imma jien ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nidbiet, għax inti kont li għallimthomli. Flimkien, għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Rabbi, int li ben ta' Alla, inti sultan ta' Iżrael. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġiel id-disċipli jtilu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bat lin-nies tela waħdu fuq l-oljiet biex jitlob. X'in sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-reba' sera tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u marawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża', iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu: mulej, jekk huwa int, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża', ħabad jereq u beda jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu qabdu qallu: bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa nxteħtu jqimuhu qalulu: tassew, inti bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġeneżaret. In-nies marfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk l-inħawi kollha. Dew resqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu imqar
tarf il-libsa u daw kollha li missewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt? Dan huwa illi Ġesu jgħid lil Pietru f'din il-ġrajja verament speċjali għad-dixxipli meta huma kienu fid-dgħajsa u kien hemm riħ qawwi u qed jitħabtu kontra l-mewġ. Ġesu kien ħallihom waħedhom biex hu imur jitlob u għamel ħin twil jitlob u huma id-dixxipli kienu fuq id-dgħajsa jgħidlek f'nofs ta' baħar id-dgħajsa titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. U meta Ġesu beda hu miexi fuq il-baħar u rawh twerru għax ma rfuħx għall-bidu. U meta Ġesu għalilhom għamlu l-qalb jienu tibżgħu xejn, Pietru rrid imur ħdejh u qallu jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. U Ġesu qallu ejja. U x'ġarlu Pietru? Pietru kif niżel mid-dgħajsa, l-Evanġelju jgħid qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Mela fil-fatt, bil-qawwa ta' Ġesu, mhux bil-qawwa tiegħu, kien bħal Ġesu miexi fuq il-baħar. Imma il-mument illi neħħarstu minn fuq Ġesu u beda jħares madwaru u jara il-mewġ u r-riħ qawwi qabdu l-biża' u beda jereq. Innutaw il-mument li flok ħares lejn Ġesu li kien qed jagħtih il-qawwa ħares lejn dak li qed jiġri madwaru u ħakmu l-biża' u beda jereq. U bat hemmhekk ukoll għamel dik it-talba lil Ġesu salvani mulej u Ġesu mett idu qabdu u qallu bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Din hija interessanti li jgħid Ġesu lil Pietru. Bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Speċjalment meta aħna nqabbluha ma dak li hemm fl-istess Evanġelju skont San Mattew ftit kapitli qabel. Ta' dik il-mara illi kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm u qalet imqar immiss tar fil-libsa infieq. U dik ingħar lil din mara Ġesu qalilha għamel il-qalb binti il-fidi tiegħek fejqetek. Araw, l-waħda il-fidi tiegħek fejqetek. U lil Pietru bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Għax il-messaġġ li rid jagħti Ġesu lid-dixxipli u propju biex jgħinhom jissaħħu fil-fidi, biex ikollhom din il-fiduċja sħiħa fih illi hu imexxihom fiċ-ċirkustanzi kollha tal-ħajja. Fil-fatt, l-Evanġelju stess jispiċċa llum illi kien hemm diversi morda jitolbuh iħallihom imissulhom qartar fil-libsa. Araw kif l-istess bħal dik il-mara illi Ġesu kien qalilha binti il-fidi tiegħek fejqetek. Sa x'inhu l-messaġġ għalina? Huwa messaġġ importanti għalina individwali u anke bħala Knisja. Għalina individwali għaliex aħna ngħaddu minn diversi tempesti fil-ħajja. U kultant isna proprju qed nitħabtu kontra ir-riħ. Is-sinnu taw ħaġa. Ġesu meta beda
miexi fuq il-baħar kien għadu ir-riħ u l-mewġ. Il-mument li beda miexi ma waqafx kollox. Il-messaġġ li rrid jagħtina Ġesu huwa li lilna jgħinna qalb it-tempesti tal-ħajja ma jfissirx illi se jispiċċaw dawn għax ikonna lilu ma jkonniex taħbit, diffikultajiet, mumenti bsin, dak li aħna ngħidu mewġ kultant fil-ħajja, riħ kontra. Ma jfissirx hekk. Ġesu li jrid jgħid huwa meta miexi fuq il-baħar u li jagħtina l-qawwa biex flok jaħkimna l-biża' u nerqu fil-diffikultajiet tal-ħajja jgħinna hu biex nimxu. U f'mumenti diffiċli jagħtina hu idu imettidu bħal m'għamel hawnhekk ma' Pietru biex nistgħu ma nerqux. Ara kemm hu sabiħ meta niftakru din il-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. X'differenza tagħmel. Ma wedniex li ma jkunniex diffikultajiet, dbatijiet, tempesti, ma wedna l-preżenza tiegħu li lilna tgħinna biex dawn ma jaħkmunix biex ma nerqux fihom imma nimxu l-qudiem. U għalhekk din nixtieq li nagħmlu bħala talba għalina l-koll illum nitolbu l-mulej saħħaħ il-fidi tagħna. Ejna biex niftakru li inti magħna qalb it-tempesti tal-ħajja. U biex fil-momenti meta nħossuna qed nħakkmu bil-biża' aħna immiddu l-id tagħna fl-id tiegħek ħalli inti terfana u tmexxina l-qudiem u tgħinna biex qalb it-tempesti tal-ħajja nibqgħu mixja l-qudiem din il-fiduċja sħiħa fik li lilna timlilna qalbna u ma tħallinix nerqu. Nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fakkarna mulej fil-tempesti tal-ħajja tagħna li inti magħna biex tgħinna u biex tgħinna nelbu l-biża' ħanimxu l-qudiem fil-ħajja nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fakkar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dak li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied. Nitolbu għal dawn kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja fuq il-waqt tagħha. L-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja magħna sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nixtieqkom tingħaqdu miegħi għada il-8 anniversarju mill-ordinazzjoni tiegħi bħal isqof b'ringrazzjament lill-Alla u bit-talba wkoll biex inkun dejjem rajs kont il-qalb tiegħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed tagħmlulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u l-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr, għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebu mat-tnejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm ma jsoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ibqa' għajn dejjem Mulej il dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll jkun jistħojnhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof.
Għatihom il-erf biex jarfu triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, kull ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nofru dan ir-rożarju għal Papa Ljun biex il-mulejja tieħ l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tagħna jgħina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jismat tal-tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarista min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabba li sitna Marija li kienet tkun omm Alla. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni jammen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imberkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żul qariba tagħha Santa Elisabetta. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imbirkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Silim għalik Marija bi grazzi memliem u lejmijak imbirkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sien Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Fobżna ta' kull jum għatina llum għafrina d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-remma misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sebaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-fer meta Sitta Marja u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek
Imbirk inti fost in-nisa nbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana dak it-wilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-wih kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan għat-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa nbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Enna lina. Iben għal bdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Li żjed safja. Itlopa lina. Li żjed nadifa. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Li tissoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-ħaġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mena ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' rabta ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kjuba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midinbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġeli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana tella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fosseteja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen.
Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċa taħħa mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adriana Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tar-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, birka l-kbira Alla Marija Santissima, birka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Birek itluk dur jistaħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.